Wieħed mill-avvenimenti l-aktar importanti fil-kalendarju kulturali tagħna żgur li huwa l-Festival Nazzjonali tal-Ktieb li jittella sena wara sena f'Novembru. Dan il-festival ilu jiġi organizzat mill-1979 u llum il-ġurnata jattendu ħexieren ta' eluf ta' qarrejja. Il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb oriġina fi snin 70 meta kien hemm diversi ħsibijiet u korrenti. L-ewwel ħaġa kellek il-pubblikaturi bħal Paolo Mizzi l-iktar wieħed dak iż-żmien illi kien imur il-Fiera ta' Frankfurt u kien espost tal dak li kienet jiġri barra minn Malta u xtaq Malta wkoll jara li jkun hemm fiera u li jibda Paolo Mizzi anka kien jipprova jimporta l-idejat barranin tal-industrija tal-ktieb f'Malta, x'ovvjament f'Malta l-industrija kienet għadha lura. Ma ninsewx illi n-natura tal-ktieb Malti hija xi ħaġa, il-prodott tal-ktieb Malti, il-letteratura Maltija dawn huma affarijiet pjuttost riċenti li bdew fi żmien modern fid-dinja tagħna, ġifieri da aħna għadna fl-infanzja tagħna f'dawn l-affarijiet. Mill-aħħar oħra wkoll kellek lil Mintoff li da kien Londra kellu mentalità kosmopolitana, kien vjaġġa ħafna, kien jaqra ħafna, illi dan ukoll ried illi Malta ikollha l-istess ikollha infrastruttura ta' industrija tal-ktieb bħal għandhom pajjiżi barranin, jiġifieri li jkun hawn fiera tal-ktieb. Imma Mintoff ukoll kellu din l-idea illi l-fiera tal-ktieb f'Malta tkun isservi bħala pont bejn id-dinja tal-ktieb Arbija u d-dinja tal-ktieb Ewropea, kemm dik tal-Vant u kemm dik tal-Punent, għaliex ovvjament l-Ewropa dak iż-żmien kienet maqsuma bejn dik tal-Vant u dik tal-Punent. U fin-1979 saret l-ewwel fiera tal-ktieb li dak iż-żmien Mintoff rid jipproġetta u rid jagħmilha forma ta' business fair u l-pubblikaturi u l-ħwienet tal-kodba rridu ovvjament ibjaw il-kodba fil-fiera. Ġifieri kellek dawn interessi differenti, insomma, li b'xi mod jew ieħor kienu qed jikkonverġu u kienet saret il-fiera. Llum il-festival tal-ktieb sar mezz importanti ta' introjtu għall-industrija tal-ktieb. U l-industrija tal-ktieb għandha bżonn tagħmel il-flus ovvjament u tbieħ il-kodba biex ovvjament ikollok kittieba li jiktbulek il-kodba u pubblikaturi li jippubblikawlek il-kodba. Inkella jekk bħala soċjetà ma nippubblikawx il-kodba ma jkollniex il-letteratura u ma jkollniex il-kittieba u l-intellettwali li jipproduċu dan il-materjal nkunu jisna soċjetà pjuttost barbara. Il-festival kiber ħafna taħt l-amministrazzjoni tagħna u lan u li kompli jikber. Il-festival huwa mimli b'attivitajiet differenti, ħafna kittieba u pubblikaturi jippreżentaw l-iktar xogħlijiet riċenti tagħhom. Ġifieri l-festival huwa mhux biss punt fejn tixxi l-kodba, imma huwa post ta' ċelebrazzjoni, post ta' festa, hemm ħafna attivitajiet, tmur mal-familja, tmur tikol xi ħaġa. Ġifieri l-festival sar ukoll attività nazzjonali, kulturali importanti. L-importanza li il-pubblikaturi u l-kittieba jippubblikaw il-kodba li n-nies jixtru jaqraw il-kodba tagħhom hija wkoll ta' importanza nazzjonali fl-aħħar mill-aħħar għaliex iktar tikber l-industrija tal-kodba iktar tissaħħaħ il-lingwa Maltija, il-poplu iktar isir edukat, iktar emanċipat u iktar kritiku u bekk ikollha wkoll soċjetà iktar sinjura u sofistikata wkoll ġifieri. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.